Jekk il-management tal-Air Malta jibqa' ma jaċċettax il-proposta tal-bdoti li naqsu l-pagi tagħhom bin-nofs, illum nofs il-bdoti tal-Linja Nazzjonali tal-Ajru jispiċċaw bla xogħol. F'komunikat lil midja l-assoċjazzjoni li tirrappreżenta lil bdoti ALPA kixfet il-manuvri li għaddejjin min-naħa tal-management kif sissa għadhom ma ħadu ebda spjegazzjoni għaliex il-proposti tagħhom baqgħu ikunu rrifjutati. Jidher li issa l-Air Malta kuntrarju għal dak li ntqalt leġġimgħat ilu se taħdem fuq pjan li huwa bbażat fuq 5 ajruplani u mhux wieħed jew tnejn sas-sajf tal-2021. Xi ħaġa oħra li nbidlet skont l-ALPA hi illi issa l-kumpanija teħtieġ 62 pilota u mhux 26 kif intqal oriġinarjament. Dan minn total ta' bdoti illi bħalissa jammontaw għal 108. L-ALPA qed tibqa' tinsisti li l-management qed juża l-pandemija bħala skuża biex itajjar l-irjus bi pjan premeditat wara illi l-Air Malta spiċċat mimlija b'nies fil-livell ta' tmexxija milli ħaddiema. Hemm elementi fil-management illi jridu b'intenzjoni li taħdidiet ifallu, sostnew il-bdoti fl-istqarrija tagħhom. Il-perjodu ta' notice għal bdoti intemm propju illum u l-ALPA s'issa għadha immarċevit ebda risposta mill-kumpanija għal proposta li jitnaqsu l-pagi b'50%. Il-banda l-oħra dawk li jaqgħu taħt l-Union tal-Cabin Crew ingħataw ġimgħa estensjoni qabel ma jitlu fis-seħħ is-sensi. Fost l-uġeħ ta' ras li għandhom dawn l-impjegati hija it-talba illi jirrinunzjaw għal garanzija ta' dħul ta' paga illi qablu fuqha fil-ftehim kollettiv. Nanfiddaw li l-istess Union fetħet protest ġudizzjarju kontra l-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru Silvio Xkembri wara li sar magħruf illi l-Air Malta trid tkeċċi madwar 300 ħaddiem tal-Cabin Crew. Minkejja il-ftehim iffirmat fl-2016 bejn l-Union u l-Gvern illi dawn l-impjegati kellhom garanzija fuq l-impjiegi tagħhom inkluż is-salarji u l-allowances ftehim kollettiv illi skadi fl-2022.